u sirt naf li mami kella il-cancer u kienu ħajamlu l-operation xi ġimgħa wara għallu issa fidejk jekk trid tiġi jew le u jien ġejt mill-ewwel ovvjament. Ovvja. Għamlet kollox għalli ħajti kollha issa kelli bżonn meta kelli bżonn niżgur laqas sibt fuqha ġest mona u l-kuġina ġiet miegħi ukoll sew dik xi ħaġa li vera napprezzax u qisu post kienet. U aħna konna dream trip qed nduru l-Asja ta' fejn u setgħet tgħid alright murinti ma leġet ġiet lura u napprezza. Hemm ħafna mħabba fil-familja tiegħek. Ħafna. U bażikament u bazz għax ma għamlet dit-test, bdiet tħoss xejn, u kien ġejja Vjetnam, kollox kien pjanat, għamlet dat test li saret għax mħabba d-dadi għax id-dadi kellu kancer u għek jien meta tirċivi dejjem tagħmilhom u sabu l-ewwel stage ta' colon cancer. Issa colon cancer kien l-istess cancer li kellu d-dadi tiegħi, imma d-dadi tiegħi miet bil-cancer, so jien ovvjament meta smajt colon cancer moħħjat ħanerġaw, oh no, ma nistax, le, u għamek istat nieħu pjaċiri għati għadbar l-ewwel darbet nagħmel xi ħaġa għalija. U imma dik il-messaġġ tagħha, so jien meta nkun meta qisti. Il-mami all right, ejja. Il-mami super okay. Il-mami ġiet